Din is-sena id-Dar tal-Providenza qed tiċċelebra 60 sena mit-twaqqif tagħha minn Monsinjur Michela Zoppardi sabiex tipprovdi kura residenzjali għal persuni b'diżabilità f'ambjent dinjutus u inklusiv. Monsinjur Martin Mikallef, id-direttur tad-Dar tal-Providenza, qal li din is-sena waħda speċjali b'dan l-anniversarju ġie mmarkat billi nxtraw 2 appartamenti fis-Siġġiewi li se jilqgħu 3 residenti kull wieħed. Qed jiġi ttranġat ukoll appartament żgħir fil-Ħamrun li fih se tgħix tfajla b'diżabilità b'mod indipendenti bis-sapport meħtieġ. F'dan il-kuntest ġiet imnedija il-festa ta' ġenerożità li se żżomm l-appuntament tradizzjonali tagħha fl-ewwel ta' Jannar bil-għan li jinġabru fondi għad-Dar tal-Providenza. Din se tibda l-ħabta tal-10 ta' filgħodu u se tixxandar b'mod dirett fuq l-istazzjonijiet lokali fosthom wan. Monsinjur Mikallef qal li din il-maratona toffri opportunità lil poplu Malti u Awċi sabiex permezz tad-donazzjonijiet ġenerużi tagħhom jissapportjaw il-ħidma tad-Dar tal-Providenza biex ikomplu jespandu s-servizzi hekk kif għandhom bżonn madwar 7 miljun euro fis-sena biex joperaw. Il-festa ta' ġenerożità li id-Dar tal-Providenza torganizza fl-ewwel ta' Jannar hija opportunità biex il-poplu Malti u Awċi ikompli jissapportja il-ħidma li nwettqu fid-Dar tal-Providenza li toffri servizzi residenzjali lil diversi persuni b'diżabilità, madwar 115 persuna li jgawdu mis-servizzi tagħna. Hekk inkomplu nespandu s-servizzi tagħna anke b'iktar djar fil-komunità fejn persuna tista' tgħix anke skont l-għażla tagħha b'mod indipendenti u għalhekk l-għajnuna tal-poplu Malti u Awċi hija dejjem apprezzata. L-amministratur tad-Dar tal-Providenza Nadine Camilleri Cassano elenkat l-attivitajiet ta' ġbir ta' fondi li qed isiru matul Diċembru u li jikkumplimentaw il-maratona tal-ewwel tas-sena. Fost dawn irkant ta' diversi bċejjeġ tal-arti li nataw b'donazzjoni minn artisti stabiliti u ġodda li l-flus kollha mill-beħ se jmorru għad-Dar tal-Providenza. Wieħed jista' jarahom f'eżibizzjoni fil-bini tal-Parlament qabel ma jitpoġġew fis-sala tad-Dar tal-Providenza fl-ewwel ta' Jannar meta jiġu rkantati online. Id-donazzjonijiet bdew jintlaqgħu fuq il-linji tat-telefon jew SMS barra li wieħed jista' wkoll juża diversi mezzi bankarji b'dak kollu miġbur jingħaqad mas-somma finali.